8,000 persuna attendew għar-rokestra li saret is-sibt filgħaxija fl-MFCC ta' Għali. Spettaklu ta' dawl b'taħlita ta' mużika rock u mużika orkestrali mill-Orkestra Filarmonika Nazzjonali, il-11 edizzjoni tar-rokestra reġgħet kienet suċċess. Id-direttur artistiku Paolo Borg Bonaci u d-direttur mużikali Sigmund Mifsud reġgħu ħolqu spettaklu uniku ta' mużika rock li qajjem lill-udjenza preżenti. F'rokestra ipparteċipaw 17 kantant u 2 kantanti barranin. Din kienet l-ewwel rokestra taħt il-patronċinju tal-President ta' Malta George Vella. Sodisfatt b'dak li segwa s-sibt filgħaxija huwa ringrazzja lill-pubbliku li attenda għal dan l-ispettaklu. Bil-flus miġbura ser imorru għal Malta Community Chest Fund. Jena l-ewwel darba li mort nitkellem kollox, però ħadd gost li nara l-ewwel nara n-nies jieħdu gost. U t-tieni anke l-livell ta' professjonalità li kien hemm. Jiġifieri kif wieħed jorganizza l-mużika li hija ovvjament mill-Orkestra Nazzjonali ta' ċertu livell, u mbagħad anki l-intir kollu ta' xi jagħmel festa bħal dik. U fl-istess ħin ukoll wieħed irid jirrifletti fuq il-fatt li waqt li din jieħdu gost dawn kienu wkoll din ikkontribwixxu għall-kawża tal-Community Chest Fund li xi ħaġa li hija karità li hija dejjem tiġi nfittx aktar minn nies u fl-istess ħin ovvjament dejjem għandek aktar bżonnijiet. Idħol fuq one.com.mt u hemmhekk tista' tara l-programmi kollha li jxandru fuq One permezz ta' One Play.